Id-Deputat Nazzjonalista Robert Kutajjar se jmur għand l-Ombudsman sabiex jiġu investigati l-irregolaritajiet ta' infrastructure Malta u entitajiet tal-Gvern brabta ma' xogħlijiet infrastrutturali li qed jikkawżaw sarat irreparabbli fl-ambjent ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li wara l-pressjoni li saret mill-istess Robert Kutajjar li hu wkoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-ambjent, ix-xogħlijiet fit-triq li twassal għal Blue Lagoon twaqqfu mill-era fil-waqt li l-applikazzjoni għal permess qed tiġi riveduta. Robert Kutajjar saħaq li dak li kien qed isir f'Kemuna qed narawh ukoll f'ħafna mix-xogħlijiet li l-Gvern qed jagħmel fosthom fid-Dwejra, Ħaddingli kif ukoll f'Pembroke. Dan għall-Oppożizzjoni mhux aċċettabbli jekk kif il-Gvern sfaċċatament qed jikser il-liġijiet tal-pajjiż u r-regolamenti ambjentali. Huwa naċċettabbli wkoll li l-entitajiet tal-Gvern jibdew xogħlijiet qabel ma jinġibu l-permessi. Dan fil-waqt li wasal żmien li l-Pulizija tibda tinvestiga dawn l-entitajiet li qed jagħmlu dawn l-illegalitajiet. Dawn ix-xogħlijiet f'Kemuna kienu se jwasslu biex jikkawżaw ħsara ambjentali kbira u ksur tal-liġi sussidjarja li titratta regolamenti dwar il-protezzjoni tal-flora, il-fawna u l-ambjent naturali. Tqajjem ukoll tħassib minn diversi għaqdiet ambjentali fosthom din l-Art Ħelwa u Friends of the Earth Malta illi saħħu li l-ebda ministeru jew entità m'għandha tikser il-liġi sabiex tikseb aktar popolarità politika.